Sirt intawwal xagħri biex meta naqtaw nagħtih lill-karita. Inħossni iktar soddisfatta meta nagħmel hekk milli sempliċiment inżomm xagħri twil. Dan kien kliem Janet Barthet, persuna li ilha dawn l-aħħar snin tgħin lil persuni morda bil-kanċer. Dan billi tiġbor ix-xagħar ta' dawk il-persuni li jiddeċidu li jagħtuh għall-karita. Ix-xagħar jintbagħat l-Amerika, hemm karita jisimha Locks of Love u hemmhekk jitgħażel ix-xagħar jew tbieħu għal biex iddaħħal il-flus li kollha bżonn biex tħallas biex jimmanifatturaw il-parrokka, jew kellha ovvjament jażlu x-xagħar biex jagħmlu parrokka. Janet qaltilna li għall-parrokka waħda ikun hemm bżonn bejn 6 u 10 ponytails. Jien nibatu kollu l-Amerika, grazzi għall-UPS, jibatu ix-xagħar kollu b'xejn u minn hemmhekk imbagħad jażlu huma kif iridu jaqsmu skont il-bżonnijiet tagħhom. Dan ifisser ħafna l dawk il-persuni li jkunu nħakmu minn xi marda. Hija xi ħaġa speċjali ħafna li tara tifla żgħira tagħti mill-ftit li kollha, speċjalment fis-soċjetà li ngħixu fiha li tipo tifla tħossha bħala prinċipessa meta jkollha xagħra twila tħossha sabiħa ħafna. Janet fissritilna li ħadet din l-inizjattiva meta kienet għaddejja minn żmien stressanti tal-eżamijiet. Wedet lilha nnifisha li jekk tgħaddi mill-eżamijiet taqta' xagħra u tagħtiha l-karita. L-ewwel darba ħassejt ħafna biża' u kbejt u vera bżajt li tipo urid il-headdress li tieqaf nofs triq. Imma mbagħad la darba tgħaddi l-ewwel darba ma tantx tagħmilli differenza issa u ma tantx għadni napprezza x-xagħar twil bħalma kont napprezzah qabel. Qaltilna wkoll li mhux kull tip ta' xagħar huwa aċċettat. Fil-fatt persuna li tapplika xi tip ta' bleach ma' xagħra ma tistax tagħtiha l-karita. Janet temmet tgħid li dawk kollha li huma mħajra jagħmlu dan l-annobli jistgħu jagħmlu dan għand kull hairdresser tal-għażla tagħhom. Imbagħad il-hairdresser innifisha tmur tpoġġi x-xagħar fil-Palazz tal-President. Minn hemm Janet tiġbru u tibagħtu l-Amerika.